Inti semmi żewġ kolonni tal-istorja tal-perjodu li semmi inti li huma George Borch Olivier u Domenico Mintoff. Fil-fatt inti tiddeskrivihom lil daw żewġ personaġġi b'dan il-mod. Il-kuntrast bejnu u Mintoff kien jingħaraf bħal lejl min nar u naħseb li dan hu s-sabiħ tad-differenza bejniethom. Forsi bejniethom isawru l-kumplessità taż-żewġ estremi fil-karattru Mediterranju Malti. Wieħed jimxi għajla għajl u l-ieħor jaħrab. Wieħed ma jitlawlu b'xejn u l-ieħor jisħon minnu fih. It-tnejn bil-konflitti ta' bejniethom daqskemm bir-rispett li kellhom moħħbi lejn xulxin. Bnew lil Malta mix-xejn, anzi mill-faqar u mill-injoranza kif wirituha fil-bidu tal-karriera tagħhom. U sawru pajjiż li għall-inqas seta' jibda jolli rasu fost il-ġnus wara sekli ta' umiljazzjoni. Mela, Mintoff u Borch Olivier kienu jirrappreżentaw tajtin żewġ kontijiet differenti li t-tnejn kellhom mal-istorja. Leonet jiena kull ma ktibt dak il-ktieb huwa esperjenza personali kemm għax rajtu il-bot bħala ċittadin medju u għax il-furjana l-bedwar ta' fejn l-qofo tal-istorja b'xi mod kien isir, kemm għax kelli l-opportunità u s-sodisfazzjoni li jsir nafhom anke personalment. Jiġifieri kull memm huwa awtentikat mill-esperjenza tiegħi, m'hemmx persent fil-vojt jew il-bot personali wkoll. It-tnejn naħseb li ltaqgħu fi żmien tal-istorja li fih iridu jiddeċidu fuq naħa oħra. Fil-prattika naħseb li ħadna it-tajjeb mit-tnejn flimkien dak li rid Mintoff seħħ għax seħħu ċerti riformi soċjali, ekonomiċi u x'nafin. Dak li rid Borch Olivier seħħ għax seħħ ċertu tibdil kostituzzjonali, politiku u x'nafin. Ġifieri it-tnejn flimkien karattri differenti, jiena kelli l-opportunità li tħadet fuq tnejn magħhom it-tnejn, ġifieri x'jaħseb Mintoff fuq Borch Olivier u x'jaħseb Borch Olivier anke fuq Mintoff. Dawk iż-żewġ impressjoni kien għandi u ktibthom ukoll. Nirrealizza li minkejli kienu jidhru qishom żewġ boxers, kienu żewġ persuni li kellhom rispett kbir lejn xulxin. Kienu jafu li kienu qegħdin jiġġieldu fl-istess żmien għall-istess promotion. Minti tajt ukoll li Mintoff kienet jiġġieled ma' San Pawl ma' 2000 sena ta' storja. Għaliex tajtek? Mintoff sekwiti kritika ħafna l-kultura Maltija, ħaġa li kienet toffendina ħafna u fil-fatt għalhekk ktibt ir-romanz fil-Parlament ma' jgħixuri. Imma San Pawl jirrappreżenta il-famuża frażi li weġġatek ħafna li hija għajda inti. Ma m'għandux jagħmel jikteb ktieb. Min m'għandux jagħmel għal Mintoff jikteb ktieb. Dik għalija kienet xi ħaġa il-ktieb huwa l-qofol taċ-ċiviltà, il-ktieb huwa il-memorja tal-bniedem, il-ktieb huwa wara Alla jiġi l-ktieb insomma. U Alla jitkellem bil-kotba. Buktaw kien il-bniedem jingħata minn Alla xejn iżjed. Għaliex għadt inti li qed jiġġieled mal-2000 sena ta' storja Mintoff? Il-Knisja bħal kieku dik li kellha l-poter li seta' kien fidejh. Ra li Napoleon bħala tellif tkeċċa u tħalla bl-aġenda sinedija miftuħa għal dejjem u ħadaw. It-tieni jrid li kontesta l-poter li kellha Knisja. It-tielet Gonzi kien politiku daqsu u kien isu wisqu daqsu. Fil-kellek isof li isu politiku li isof. Però promotion waħda biss kien hemm. U t-tnejn għaddew minn skontru b'xorti tajba, dawk li skontri bej politika u reliġjon. Wasluna biex naslu għal dak, wasluna biex naraw dak li kellna naraw bħala sfida politika li l-indipendenza. U nevitaw nirrepeti gwerra ċivili. Malta seta tgħaddiet minn gwerra ċivili kif għaddew ħafna kolonji oħrajn fl-Afrika. Malta u l-Afrika jekk jitqablu bħala politika hemm ħafna x'nindalmu minnha ġifieri. Però minn tnejlu kemm Mintoff u kemm Borch Olivier kienu għaqlin, bad wara fejn ikadem ukoll, li waslu l Malta sa' xifer jgħidu sawnek lura, riversjaw. Dik il-karozza kienet ipparkjata. Issa tilfet il-sens tal-brejkiet, però sens tal-rivers kellha wkoll. Però Mintoff minn nazzjonalisti kemm il-darba ġie impinġi bħala persuna li għeddet id-demokrazija f'dan il-pajjiż. U inti fil-fatt tikkwota ħaġa li darba qal Borch Olivier dwar Mintoff meta kienu jattakkaħ b'dan mod u Borch Olivier qallu hekk. Mintoff u Borch Olivier kienu jinsabu f'laqa bejniethom. Mintoff kien Prim Ministru u l-gvern tiegħu kien diġà beda jiġi kritikat fuq kemm kien jew ma kienx demokratiku. Hemm argument bejniethom fuq id-demokrazija u Mintoff esklama għax jien jekk ikun hawn xi ħadd li jipprova jgħeddet id-demokrazija tal-pajjiż, jien noqtlu. Borch Olivier bil-kalma kollha qallu attent Perit li ma tmurx tagħmel xi suwiċidju. Battuta storika. Diversi oħrajn li juru l-akkutezza ta' Borch Olivier
Kbirina taf titkliem, jina kont ħajartu biex jikteb il-biografija tiegħu. U kien għalli għalla fellu ħafna affarijiet li ġraw nixtieq li jindifnu miegħi. Għaliex in-nies. Intof ukoll kien beda jikteb għal-biografija tiegħu. Iva, ma kitbujiex. Jiena kurzita enormi li għandi hija li n-nies li għamlu l-istorja, mhux kienu qrib tal-istorja, li għamlu l-istorja f'dal pajjiż, jiġifieri Domenico Mintoff, George Borch Olivier, Eddie Fenekadami, Fenekadami diġa qalu koll li mhux ħajkteb il-biografija. Daw in-nies ma jridux jiktbu u ma kitbux il-biografija tagħhom. Għaliex? Naħseb li ma ċerti li ġasa jiktibha minn flokhom. Naħseb li ma ċerti li r-realtà hija anke biżżejjed. Jiena ktibta din il-biografija aktar biex nikteb l-istorja ta' żmieni milli nikteb l-istorja tiegħi. Raġuni hija sempliċi. Ix-xogħol tiegħi bħala kittib wara nikteb jiena naħseb f'termini ta' kotba. Politiku jaħseb f'termini ta' azzjoni. Però jaf li mingħajr il-ktieb l-azzjoni wkoll tintessa, ġifieri il-memorja trid il-ktieb. Il-bniedem inventa l-ktieb biex jiftakar. Issa jekk il-politiku ma jiktibx il-ktieb u jaf li xi darba joħra se nkiteb ukoll. Però politiċi li ma kien kittiba. Mbagħad il-kittib fil-politiku mhux dejjem huwa l-aktar pażaġġ importanti. Mintoff kien jikteb ħafna artikli, Borċ kiteb ftit li xejn. Fenekadami kien jikteb is-sikwit. Għafrat Sant għadu jikteb Ma tantx kien jikteb Fenekadami. Fenekadami kien jikteb ftit fil-bidu. Ftit fis-sittinijiet, però qatt ma reġa' kiteb. U anke Mintoff ma tantx kien jikteb. Borċ Olivier ma kiteb qatt, kważi. Sinjali jew kellhom bżonn jikdbu, sinjali kienu ċerti xi ħadd se jikteb minn flokhom. Jew jista' jkun li hemm xi problema bejn il-politiku u l-kidba, il-politiku li jagħmel l-istorja u l-kidba. Jekk inti ċert, li xi ħadd jista' jagħmel ħaġa minn flokok, inti għalfejn għandek tkun. Jekk xi ħadd jista' jirranġelek innaf il-washing machine, għalfejn għandek tkun expert tal-washing machines. Tħallsu siba lesta. Fil-ktib tiegħek titkellem dwar daw it-tlet personaġġi, Mintoff, Borċ Olivier, u mbagħad titkellem dwar Fenekadami u tajt li Fenekadami huwa qisu il-werriet ta' il-konfront, il-kontrast bejn iż-żewġ personalitajiet politiċi li ġew qabel, Mintoff u Borċ Olivier. U tiddeskrivija b'dan il-mod. Borċ Olivier u Mintoff kellhom iduru l-kantuniera flimkien. Aħwa, kollegi, avversarji ħorox u Maltin differenti. Fenekadami fit-tmiem is-snin 70 issa sapruħu il-werriet ta' dan kollu. Mexxej f'salib it-toroq. Kif wasalt għal il-konklużjoni? Fenekadami għandu l-mertu kbir ħafna li evita lil Malta minn gwerra ċivili. Il-kapaċi jwassal il-popol Malta sa' xifer, u jgħid sa' hawnhekk wasalna, rridu niddeċiedu issa jew hemm l-abbiss jew lura lejn il-pjazza. Il-bamel ħabna minn ġdid, jiena sejħt l-predikament ta' Santa Marija, tal-konvoj ta' Santa Marija, u wassalna lura. U sħabu naturalment mhux waħdu. Għandu l-mertu storiku kbir ħafna li l-popol Malti għallu ma tistax twelled bla ma tbati, u għek toħt attent tista' twellet, tbati u tarbija tkun ħajja. U dik hija aħna llum xorti tajba. Tallimna l-kol. L-Lega Parti tallem, il-PN tallem, tal-mod tfal tagħna wkoll. ċertu nkwiet li għadda minnu pajzi oħrajn għana konna għallin ħafna aktar minnu, ringrazzjaw l-Alla u l-missirietna u mietna li għexni dak il-periodu imbeżżajn, jina dokumentajtu fid-dettal għax għadu kollu għawnek u għextu koll fil-kodba tiegħek kif taf inti. Pero ma stajniex ma ngħaddux minnu, ġifieri mhux l-lok li nikkundannaw imma l-lok li nifhmu li għaddejna minn dak il-fażi ta' adultezza biex wasanna għal periodu post-koloniali, pre-indipendenza post-koloniali, mingħajr il-konfronti tant koroħ u mdejqin u mdemmija ta' pajjiżi oħrajn imsiken li nqasmu bejnietom. L-gwerra hija l-gwerra fost l-aħwa, gwerra ċivili. Dik aħna konna fuq xiver tagħha, konna bravi ħafna ħafna. Però mbagħad fit-tmeninijiet. Dak tibret ngħid prosit li nfusna, aħna konna poplu għaqli fiċ-ċokon tagħna u ftit eluf kol maħna. Bid-dinja kollha kull maw ftit eluf Maltin u sibhom kull imkien. U għedna niġġieldu sakemm hemm bżonn, bagħad nieqfu għax hekk hemm bżonn. And we did it. U l-mod kif tiddeskrivi il-periodu t-meninijiet fejn kien hemm dal-kontrast konfront politiku huwa pjuttost interessanti, inti tajtek. Kollox kien juri li Malta kienet dieħla sa fl-aħħar fid-dinja. Mill-bib il-fals. Ma kienx hemm dubju li l-poteri li Malta kisbet bħala stat sovran kienu qegħdin jitħadnu ħażin. Malta bdiet tissogra li tkorri bihom, bidejha stess. Jivi għawek jisak għattajt inti li sirna stat sovran, kellna l-mezzi fidejna, pero mbagħad jisna nfxilna f'saqajna, bdejna nużaw dawn il-mezzi ħżiena. Nużawhom ħażin, sorry. It-tfal jistgħu jkorru bil-ġugarelli tagħhom stess. It-tfal jistgħu jkorru. Għalik dawn huma t-tmeninijiet. L-adulti jkorru sikwit bil-ġugarelli tagħhom stess. L-limit sa traffiku. F'mata żgur jien konvert li tista' ssir ħaġa biex jonqsu messament jew jonqsu kollox għax possibbli. Ġifieri sikwit il-bidem ikorri bl-affarijiet li huwa jħobb. Ma tistax tkorb xi ħaġa li m'għandekx taqsam magħha.
Għana sankorru propju meta konna lejlet l-indipendenza u l-konfront bej Borġa Viruminta fuq l-indipendenza u ovvju, għax tifmu anki fid-daw ta' dak li seħ pajjiżi oħrajn. Tas il-konfront wara l-indipendenza, snin 70 u 80. Ġifieri, meta tqis seħ f'pajjiżi oħrajn, f'ex kolonji oħrajn kbar jew żgħar, tirrealizza li aħna għaddejna mill-istess kalvarju tagħhom, però bil-mod tagħna, b'ċertu mod għali. Ġifieri aħna ħallasna tal-indipendenza tagħna m'hemm xejn b'xejn. Tisix li ftit qabel l-Ingilterra dan l-imperu favorus, modellat fuq l-imperu Ruman, live and let live, viva l-poplu, però viva anki l-poter. L-Ingilterra kienet għadha kemm tilfet jew tat l-indipendenza li xi ħaġa enormi infinita bħalma hija l-Indja fis-47. Titwara li kien kolonja li qatt tista' teżisti fid-dinja tagħna aħna fis-Sawt ta' Isfel. Għadet l-indipendenza wkoll. L-Ingilterra li kellha mill-inqas terz tad-dinja f'idejha, pajjiż żgħar bħal l-Ingilterra, pajjiż meravigliuż, kien kapaċi anki imexxi terz tad-dinja mhux ċajta. Dak terz tad-dinja kien inkludi xi ħaġa kbira bħalma hija l-Indja, kien inkludi xi ħaġa żgħira bħalma hija Malta. Nafu x'ġara fl-Indja, huwa kollu dem. Nafu ġar pajjiżna, mhux daqstant bid-dem. Aħna konna kapaċi niksbu l-istess riżultati, però birħis b'xi mod ħallasna prezz orħos għal dak li ħadd jorħa bi prezz verament għoli. Element kruċali għal dan il-ktieb huwa s-sittinijiet. Inti kważi tagħmel elogju għas-sittinijiet, tajt kien żmien kważi ta' deb tajt. Għaliex? Għaliex is-sittinijiet kienu daqshekk kruċali għal dal-pajjiż? Is-sittinijiet ma ktieb li nixtieq nikdbu minn ġdid, jiġifieri issa tinħoss kemm hemm affarijiet tista' jżid. Għadek kemm ktibtu? Żgur. Terġa' tikteb ieħor? U s-sittinijiet ma xi ħaġa meraviljuża, s-sittinijiet ma l-ħolma. U l-innoċenza mitlufa mingħajr l-iskoperta tad-dnub. Ħamsinijiet kienu l-iskoperta tal-innoċenza tal-ġugarelli, tal-lob, tal-ħmerijiet u x'nafin. Is-sittinijiet ma t-teenage, il-bluqa, l-warijiet tan sabiħa, ix-xar twil, il-gravata goffa, it-tisfira qoddim tfajla, tistaġab li tara tfajla, stradarjali, Elvis Presley, il-rock, il-televizjoni, il-safar, il-ħolm kollu, kanzunetti. Pero kienu anki żminijiet ta' id-dnub il-mejje. Skur. Ta' laburisti mitfuna fil-mizbla. Konna tfal u żgħażagħ li kena dritt li nitfu, we could switch off il-radio television. Kiena tfal li dritt li kienu tfal u żgħażagħ. Kif tfal u żgħażagħ tal-lum għandhom dritt aktar, mhux fair. Stajna ngħixu dik it-tbatija jinexta, kont fil-mużew, kont seminarista. Kont nafx qed tiġi fil-Knisja, nafx qed tisser dnub il-mejjet u l-interdet u l-miżbla, nafx qed tisser il-Gvern Nazzjonalista mbagħad anki persekwitat biex nafin. U konna kapaċi mbagħad ninsew kollox nilagħbu l-boċċ u żibeġ u l-kumplament kollu. Konna kapaċi ninsew. Konna tfal bħala tfal full-timers. Konna nies li qed niġlu id-dinja tal-adulti on a part-time basis. Ġifieri stajna ngħixu l-ħajja tagħna ta' nies li qed naħolmu, Bat xi drabi kien naħarsu anke ftit il-prezz tal-ġenituri. Kien żmien anki li kif tiddeskriveh inti meta l-Knisja il-poter tagħha għalkemm ovvjament Gonzi, l-Arċisqof Gonzi, kien potenti ħafna, kien hemm ċaqliq tal-binja tal-Knisja u kien hemm episodju gustus li tiddeskrivi inti li jissimbolizza din il-trapass u tajtek. Meta Gonzi kien joħroġ bil-karozza tiegħu, karozza kbira tal-lewn aħmar skur, ħafna nies kienu jindunaw minħabba li kien ikollu l-bandiera tal-Papa tperper fuq quddiem u kienu jinżlu qarkub tejhom fit-triq fejn ikunu u jagħmlu sinjal tas-salib lejn in-naħa tagħhom fil-karozza u jberikhom. Darba 3 studenti tas-seminarju minuri lebsin l-uniformi ma niżlux qarkub tejhom waqt li kien għaddej u. Jew ma rawx jew ma kinux jafu x'kellhom jagħmlu, imma żgur li mhux apposta. Min kien se jissogra? Malli Gonzi ra li dawn it-3 żgħażagħ ma niżlux qarkub tejhom, malli rawh għaddej ordna lis-sewwieq tiegħu biex iwaqqaf il-karozza ħdejhom u niżżel il-ħġieġa tat-tieqa u qalilhom: meta taraw lir-raj spiritwali tagħkom, intom ma tinżlux qarkub tejkom. Wieħed minnhom resaq leħ aktar u staqsih: x'inhu? Gonzi ma qal xejn aktar, reġa' tella l-ħġieġa u l-istorja waqfet hemm. Għaliex ħassejt il-bżonn li tirrakkonta dal-episodju? Għax indikattiv kemm il-ġenerazzjoni ta' qabel kienet qiegħda tgħix issa b'xi mod ieħor fis-sħab, żmien kien għadda. Rota kienet iddur. U kemm ma kien hemm l-imprantu rimors ta' xejn, Gonzi kien diġà rassenjat l-żmien tal-imperu ekklesjastiku kien għadda. Iż-żgħażagħ kienet jgħidu ma kien jeżistew li dal-imperu, distanza issa mhux gap kienet imma
oċeanika, hija abissali. Kien wasal żmien ġdid li fih il-Knisja mhux li tkun fiċ-ċentru li tkun fil-qlub tan-nies. Kienet epoka ġdida. Konzi kien induna l-żmien għadda. U l-Knisja indunat li żminijiet verament bidlu aktar ma beda jidħol ċertu laiċiżmu li fil-fatt huwa kważi ovvju naturali. Napoleon b'xi mod jew nata raġun. Allura l-Knisja rrealizzat li tinża dak kollu li kien ir-rendi imperjali għax anki bih ma kienx tkun aċċettabbli maż-żgħażagħ. U żgħażagħ bdew jirrealizzaw li l-Knisja hija Knisja hija kollox barra imperjali. L-isfond soċjali għalik ukoll l-isfond ta' sittinijiet huwa sfond soċjali. Issemmi ħafna il-faqar li kont tħabbat wiċċek miegħu inti f'Balzonetta f'Malta kollha kemm hi, però fil-Furjana. U semmi karattru partikolari, Feliċ Ħarufa. Feliċ Ħarufa kien bniedem li kien jorqod barra. U semmi dal-episodju. Ir-raġel tal-Ixkora hija storja mibnija fuq it-tifkira ta' wieħed raġel li kien magħruf bħala Feliċ Ħarufa, li kien jgħaddi minn qudiemna fil-Furjana kull filgħaxija. Fqajjar, ħafi, tallab, iben il-bieraħ, li meta daħluh l-isptar fl-aħħar ta' ħajtu qalilhom: issa semmut żgur għax daħħaltuni taħt saqaf u miet. Malta li qasbis noħolmuha, isa ħolma. Bniedem jorqod barra l-ħin kollu. Li modi meta tirakkontaħ. Mhux għax ma ċabbaqa nies li jorqodu barra, ma mhux ir-realtà li tħabbat wiċċek magħha l-ħin kollu. Li modi meta tirakkontaħ f'distanza jidher ħrafa. Li modi meta taraħ mill-bot jidher isu ħrafa, sa qed tgħid gremxula taħt lenti tidher isa kukkudrill. Kukkudrill mill-bot jidher isu gremxula. X'inhu? Wusfu wiċċ żwieġ. Jiena tallimt jiena nikteb dal-ktieb jiena bkejtu faraħtu tħadd u staġibt jien stess, jiġifieri intu tikteb titgħallem inti stess minnek nifsek tgħid da fejqed. Ħireġ mill-memorja tiegħi. X'inhi din-memorja? Memorja mhix inti, il-memorja tiegħek. Tixxela u tista' ma tixxelx. Trid tixxela u tgħid ħanitfiha issa altrimenti le. Ja dinja tant differenti, però dinja li minn għandu l-età tiegħu anki aktar jiftakar sew. Jiena provajt noffri ritratti li nies komuni li altrimenti kienu jintesew kollox. L-aħħar ftit minuti tal-programm, inti titkellem dwar għażliet li il-kittieb irid jagħmel viżavin il-politika, diversi għażliet possibbli. Ħanikwataw lilek l-ewwel mbagħad niddiskutuha. Forsi huwa vera li l-awtur m'għandux għażla oħra. Jew jidħol min jeddu fil-politika u jitbiddel, jew idaħluh fil-politika u jkollu jitbiddel, jew jibqa' l barra minna u jimxi waħdu. Xtaqt it-triq tan-nofs bejn dawn it-tliet sqaqien. Għandek element minnek, Oliver, naraħ jien, li għandek faxxinu għal-politika, però mill-banda l-oħra bħala kittib isek għandek avversjoni għalija. Malta ma xeħli f'politika u Malta hija pajjiż li għandu politika xi pajjiż demokratiku, li hija ħaġa sabiħa. L-awtur kittib huwa rilevanti għax jagħti kumment fuq xi aspett tal-għajxin, jiġifieri l-letteratura minnha nfisha politika. Meta jiena ktibt fil-Parlament ma jgur xuri fis-86 kelli f'moħħi li nappella għal dak ix-xaħat li huwa parti minnu, skudani, Laburistu Parti Nazzjonalisti li jikkomponi il-Mantisir. Imma ma rridx nikteb ktieb li fil-fatt huwa partiġjan, assolutament. L-għażla partiġjana hija sabiħa. Jalla jkun aktar żgħażagħ li jitlu fil-politika tal-partiti. Però trid tiżvolġi diskors usa, trid tħaddan il kulħadd, trid tirrealizza li l-partit ieħor huwa tajjeb ukoll jew differenti u tiegħu tajjeb ukoll differenti. Ġifieri aħna huma ma jfissirx li jiena tajjeb u inti ħażin u viċi versa, jfisser aħna differenti tnejn tajbin. Għal dak jiena tħabbat dejjem, għal dak jiena kontent li dak ktieb jista' b'xi mod jikkontribwixxi. L-aħħar mistoqsija risposta qasira. Ħa tikteb volume 2, it-tieni volum ta' dal-biografija jew le? Jiena grat ħafna lejn il-poplu Malti li kontribwixxa tant mod pożittiv u verament pożittiv u sabiħ, irid nfaħħar il-poplu Malti li jaqra, għandna poplu li jaqra jistampa ħafna kodwa, jixtra ħafna kodwa, jaqra. Jalla nirrealizzaw kif edna li poplu tagħna mhux inqas ma' ħaddieħor, jaf japprezza l-esperjenza tiegħi li Mhux hekk qed insaqsik, int ħad tikteb it-tieni volum ta' dak. Qed ngħidlek jekk ir-reċezzjoni kienet dik sa jkolli ngħidlek iva. Tajjeb. Oliver Friggieri, grazzi tal-li kont magħna lejla. Grazzi lilek. Lejli tajjeb. Nirringrazzjaw lill-sponsors prinċipali tal-programm għandna ftit regali għalik hawnhekk Oliver, għandna fl-ixkun inbit mingħand Camilleri Wines, pianoforte kif ukoll ktieb mingħand Agenda Bookshop. Jiena nagħmel appuntament magħkom għal edizzjoni oħra ta' Bondi Plus il-ġimgħa d-dieħla. Lejli tajjeb. Dan il-programm inġib lilkom minn Energizer Lithium, il-batterija uffiċjali ta' Bondi Plus. Camilleri Wines.
The Bargain Magazine, Rocks Group, Alberta Fire Safety and Security.